Fl-aħħar jiem l-establishment tal-Partit Nazzjonalista kompla jolli rasu wara li dan kien pront jattakka lil Adrian Delija dwar id-donazzjoni ta' €9,000,000 lid-Dar tal-Providenza, issa għal darb'oħra dan ħareġ onqu għal Manuel Delija. Dan wara l-menti minn ġirien ta' Manuel Delija dwar irwejjaħ li kienu ħerġin mir-residenza tal-istess Delija. One News jinsab f'pożizzjoni li jikkonferma dawn l-ilmenti u saħansitra jista' jikkonferma l-intbagħtu uffiċjali tas-sanità fit-triq. Dwar dawn l-ilmenti kkummenta wkoll Jonathan Dingley mill-istess Partit Nazzjonalista u li huwa l-minority leader fil-Kunsill Lokali tal-Imqabba. Fuq Facebook, Dingley sostna li Manuel Delija jnaddaf l-annimali fuq il-bejt tiegħu u jarmi l-ilma għat-triq minn ġokatusa. Għalu koll n-nies u l-ġirien xebaw igergru hekk kif Delija nitten it-triq bl-awrina u l-kumplament. Dingley kundanna dan l-aġir ta' Delija u qal li messu jistħi speċjalment wara l-Kunsill Lokali sema ħafna l-menti dwar dan l-atteġġament. Temm jgħid li huwa ġie notifikat dwar dan madankollu l-problema xorta baqgħet tippersisti. Kien hawnhekk li l-establishment tal-Partit Nazzjonalista ħareġ onqu għal Delija u attakka lil Dingley permezz ta' Wayne Hewitt, esponent ewlieni mill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil u li fit-tellieqa għal kap tal-Partit Nazzjonalista intifa' bruħu ġismu wara Adrian Delija. F'kumment b'reazzjoni għad-dikjarazzjoni ta' Dingley fuq Facebook, Wayne Hewitt infex f'attakk dispreġġattiv fil-konfront tal-minority leader tal-partit tiegħu stess. Min-naħa tiegħu Dingley reġa' wieġeb lil Wayne Hewitt u qallu li mhux seqa fil-livell baxx tiegħu. Qallu li jekk lilu qajru bħala espert tal-awrina, Hewitt qajjer li residenti mqabbin li ilhom jilmentaw minn Manuel Delija. Il-minority leader nazzjonalista qal li hu mhux espert daqs Hewitt fil-sim Velanus fil-waqt li qal li Hewitt għandu moħħ fqir. Dingley temm jgħid li kieku jkun fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kieku jiddissassoċja ruħu minn Hewitt għaliex qed jagħmlu dan il-partit. Reċentament fi żmien il-miliet, Hewitt qajjer il dawk favur Adrian Delija bħala 4 tiqtates u maħruqin.